Mela laħ għandi video l-lum mux tas-soltu. Il-bera konti għad fuq TikTok kombinazzjoni u nara tifla ta' 9 snin tuħu pjaċir bħal kulħadd tagħmlet transition video fuq TikTok. Tifla ta' 9 snin jibbuljawa, jajruha jħassra minn kollox. Spiċċat tefad video jħassra tikpi nofsi lejs għandi klip issa nurijulkom. Ħajkun f'dal video l-istess. U għandi sorpriża wkoll, ħanamilla surprise żgħira. Deċidejt li għamilla surprise illum. It's time to surprise her. Dizela ta' TikTok di. Guarda che rumore!